L-impent tal-gvern li jkun iktar viċin tan-nies u l-ħaddiema tikompli joħroġ iktar ċar bil-konsultazzjoni u l-laqgħa tisiru parti essenzjali mill-ħidma governattiva. L-erba' wara nofsinhar kien imiss li l-carers ta' diversi sptarijiet jesprimu l-ħsibijiet tagħhom mal-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli. Dan waqt laqgħa li fiha spikka s-sodisfazzjon tal-impjegati għall-fatt li tjibulhom il-kundizzjonijiet marbuta max-xogħol, speċjalment fiż-żieda tal-pagi. Zidda li waslet biex l-istess impjegati ma jibqgħux jaħdmu b'mod prekarju. Tkellimna ma' ħaddiema li esperjenzaw titjib fil-qagħda tagħhom. Infatti dal-għodu daħlet speċjalment tifla l-isptar u kelli nieħu emergency leave. Dawn ma jgħidu li xejn. Għax li kuk kienħat ieħor, jaqbdak it-triq u tlaq lil-barra. U għatajjeb u għax ikonna ċans nsemmaw il-ħinna u hekk inkunu nistgħu nivverifikaw ċertu affarijiet. Għajmin naħseb għandhom ikunu ta' spissi daw daffarijiet. Kabjament kien kbir anka meta nqalb il-kuntrattur, bażikament, jien inni naħdem 2006, il-paga kienet differenti ħafna, il-kondizzjoni tjiebu ħafna. Ifem, jiena naħseb li kemmila di l-administrazzjoni hija l-ewwel laqgħa li attendejt u inni 20 sena kere. Għandna min jgħin allum. F'din il-laqgħa ħareġ il-bżonn ta' aktar infurzar biex ma jkunx hemm abbuż bil-Ministru Dalli tajt il-Gvern għandej b'ħidma kontinwa biex iwaqqaf xi tip ta' abbużi mingħand il-kuntratturi. Hawnhekk ħeġġeġ l-impjegati biex jitkellmu meta jkollhom xilmenti. Il-Ministru fisret dan l-eżerċizzju b'dan il-mod. Kien eżerċizzju tajjeb ħafna Dalli għamilna llum fejn smajna lil dawn il-ħaddiema li issa inbidlulhom il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom billi inkwantu ta' paga. Però l-iskop ta' dan l-eżerċizzju kien biex insiru nafu aktar fuq is-sitwazzjoni ta' dawn il-ħaddiema u fil-fatt ħarġu ċertu elementi, pereżempju dik ta' l-attitudnijiet. Dan l-eżerċizzju qed isir ma' bosta ħaddiema b'xogħlijiet differenti biex bekk ikun żgurat ekwalità soċjali fuq il-postijiet tax-xogħol.